Briju, sfin u kuluri, allegrija u maskaruni. Il-koll li karatterizzaw il-karnival ta' tfal fil-Belt Valletta sibt filgħodu. Għalkemm ix-xemx staħbiet wara sħab, mijiet ta' familji rħewla lejn it-toroq tal-kapitali biex isegwu jipparteċipaw fil-programm ta' attivitajiet tant mistennija organizzati mill-entità governativa Festivals Malta. Numru ta' kumpaniji ta' sfin sebew it-talenti tagħhom, akkumpanjati mill-karrijiet f'xhieda tal-arti u l-kreattività tal-Maltin. One News niżel fit-toroq tal-Belt Valletta u staqsa lil uħud minn dawk li kienu preżenti għal dan id-divertiment. Jogħġbok il-karnival? Iva, Imma x'jogħġbok l-iktar fih? l-bisi, U ta' xiex libsa llum qed narawk libsa sabiħa. ta' Barbie, U x'taħseb misfin u hekk u l-kostumi tal-oħrajn li qed naraw? sbieħ, ħafna. U ta' xiex libsa llum? Tarrumi minn K-pop Demon Hunters. Inti jogħġbok il-karnival? Iva. U ta' xiex libsa llum? Taluna l-afku ta' Harry Potter. U x'taħseb minn da sfin li għaw hawnhekk? Joġobni ħafna. U għalfejn jogħġbok għax tilbes u naħseb? l-bes u nieħu pjaċir, U tal-lum ta' xiex libes hekk qed narawk libes sabiħ? ta' flesh, X'jogħlitok l-iktar fil-karnival? Il-kostumi. Tħobbu l-karnival inti? Iva. U ta' xiex libes illum? Ta' footballer. Jogħġbok il-karnival? ħafna. Ta' xiex libsa llum? Ta' Harry Potter. U għalfejn jogħġbok il-karnival hekk x'għandu partikolari li joqtok fih? Inħobb il-kuluri vibranti u s-sfin vera sabiħ, vera koreograf tajjeb. Anki l-adulti esprimew magħna kif il-livell tal-karnival baqa' dejjem jikber. Ifhem karnival sabiħ dejjem jekk jirnexxi bit-temp u tieħu pjaċir tarhom għax kuluri u hekk, speċi karnival li fih minn kollox. Ifhem ikunu ilhom jaħdmu, ġifieri tajjeb li jinsertalhom u llum jieħdu pjaċir. Sabiħ ħafna il-livell ola u jkun hawn spettaklu u n-nies u t-turisti għandhom xjaraw. Sa dan it-tant waqt l-attivitajiet fil-belt il-korp tal-Pulizija reġa' nieda l-inizjattiva li issa saret annwali fejn li żgħar fis-soċjetà jkunu iżjed sikuri waqt li l-ġenituri kollhom iktar moħħhom mistrieħ. Qegħdin nagħmlu riżbens bl-ismijiet tal-guardian jew ġenitur ta' tfal, nikbu telefon number fuqhom ħalli jekk alla ħares qatt ikollu jonqala xi ħaġa jiġu mitlufa ma jkunux jistgħu jinsabu, inti fuq ir-riżben ħatara mal-ewwel id-dettalji ta' dak li jkun. Issa, hija inizjattiva biex inti tipprevjeni milli dak it-tifel jiġi imbeżza li mitluf u diġà għandu it-tifel moħħu mistrieħ li għandu r-riżbend u xi ħadd ħajkun jista' jċempillu lill-guardian tiegħu u jkunu jistgħu jinstab mal-ewwel jiġi jingħaqad jiġi allokat mal-ġenitur tiegħu.